Fl-aħħar sentejn u nofs, il-Gvern investa biljun u 600 miljun euro f'appoġġ finanzjarju dirett biex iħares is-saħħa, l-impjiegi u l-finanzi tal-familji u negozji Maltin u Għawċin minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Ċifri ppreżentati fil-Parlament mill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana juru li l-ispiża tal-Gvern relatata direttament mal-miżuri fil-pandemija fisret aktar minn 660 miljun euro fl-2020, 700 miljun euro oħra s-sena li għaddiet u stima ta' madwar 300 miljun euro din is-sena. Kif mistenni il-Ministeru tas-Saħħa kien l-aktar ministeru li rċieva fondi l fuq mill-budget normali tiegħu, mod partikolari minħabba x-xiri ta' mediċini u apparat mediku. Ingħatat ukoll għajnuna addizzjonali lill-iskejjel tal-Knisja u dawk indipendenti. Meta l-Gvern beta jintroduċi l-pakketti finanzjarji biex jgħin lin-nies, il-Prim Ministru Robert Abela dejjem saħaq li l-Gvern ma kienx qed jaħseb biss għas-saħħa tal-poplu, imma wkoll għall-ekonomija għaliex tiggarantixxi l-għajxien tal-Maltin u tal-Għawċin. Dan wassal għal pakketti finanzjarji b'saħħithom biex tkun mejjuna l-ekonomija nazzjonali u jiġu sostnuti l-impjiegi u n-negozji. F'Wage Supplement biss inħarġu 380 miljun euro fl-2020, aktar minn 350 miljun oħra is-sena li għaddiet u stima ta' 109 miljun euro għal din is-sena. Din l-għajnuna finanzjarja hija riflessa wkoll fil-budget li qed ingawdu minnu din is-sena. Minkejja id-diversi sfidi ekonomiċi, il-Gvern għażel li jkun ambizzjuż u minflok politika ta' awsterità laqa l-isfida bl-akbar budget ta' għajnuna fiskali fl-istorja ta' pajjiżna.